xu illum taħt id-direzzjoni ta' Manuel Caruana, grazzi wkoll l-Erika Gauci, imiss l-ewwel mistieden fil-programm illum. Mateus Grasso, kif inti Mateus? Tajjeb wisq. Hekk tidher, bħal dejjem dik id-dissima jiena jibatuli ħafna Facebook. Tara? Iva, vera, mhux qed niċċajta u jgħiduli vera hekk ittihom ċerta enerġija n-nies. M'għandix għal xejn mela ħjat. Mela, illum se nitkellmu kif jaffettwana li nwettqu dak illi nemmnu fina nfusna. U li xtaqt nifoka l-aktar huwa fuq. Waqfek ftit, għax naf dejjem jisaqsun in-nies imma nistgħu nċemplu iva, tistgħu iċċemplu waqt l-intervisti n-numru tagħna 5210280 u jekk tixtiequ tagħmlu xi mistoqsija jew xi kumment tistgħu iċċemplu dejjem waqt l-intervisti li jkollna, skużani. Naqas xejn. Mela, illum xtaqt nażel suġġett illi naħseb illi jista' jaffettwa ħafna nies għax kollox irid jibda minn hawn fuq, Luis, fil-ma sens. Mela, dak li aħna nemmnu jista' jibdel l-istorja kollha ta' kwalunkwe sitwazzjoni li nkun fiha. Mela pereżempju, jiena ħobb inġib dejjem eżempji estremi biex dak li jkun jifhimni. Meta kien seħħ dak l-ikbar attakk terroristiku li qatt sar fi Twin Towers, min kien għamlu daw lura fil-pajjiż tagħhom, ngħidlek fil-klikka tagħhom, fit-tribu tagħhom, kienu jemmnu illi b'dak li ħajamlu ħajoqtlu lix-xitan. Waqt li l-bqija tad-dinja kienet tgħid xarru każa kif qatt jista' l-bniedem jagħmel xi ħaġa bħal dik. Imma dawk in-nies kienu jemmnu illi bekk billi jibqgħu daħlin bajrupplan ġo Twin Towers ħeqgħodlu lix-xitan, għalihom dak il-belief kien jiġielhom jagħmlu kollox. Tant illi waslu biex joqtlu lilhom infushom ukoll. Dik jiġifieri tgħid tara naqra laqqas il-familja tagħhom da ma jippurtahom speċi, anzi back home huma f'pajjiżhom jew kellhom tir u għamluh. Fit-tribu tagħhom saru daw eroj. Tir u għamluh. Eroj f'pajjiżhom ara naqra x'għamel pereżempju. Anyway. Mela, fuq livell ħafna iktar baxx, imma fuq livell personali, issa aħna bħal kull individwu egoisti ieħor aħna individwi iktar minn kollox, aħna wkoll dak li nemmnu ħajsawwarna Luis. Mela, u llum ġibt eżempju daqsxejn ħanuża l-wristband li nħobb niġri biha jiena insomma biex nispjega eżempju. Mela, jekk jiena bħala persuna sa xi foka. Qed jara. Ora tidher tajba. Mela, jekk jiena bħala persuna nemmen oġġett tajjeb, hemm limitu bħal din ir-wristband ta' fej ta' kemm ħammur il-bot mill-oġġett qabel ma jerġa' jfaqqa lura. U l-moħħ sabu li huwa bl-eżatt l-istess bħal rubber band Luis. Mela jekk jiena noqgħod ngħid lili nnifsi isma' jiena ħoxna, jiena dejjem naqa' l-ikel, jiena dejjem naqa' x-xorb, jiena injoranta, dawk l-istatements li ngħid lili nnifsi ġismi, għara kemmi tajba u moħħi, b'xi mod jew ieħor jemminhom u ħajjipprova itik il-provi ta' kemm verament inti hekk. Mela, pereżempju, illi inti tajt isma' jiena ħoxna u tgħid ħajftil li nibda nagħmel l-exercise. Sabu illi mhux se jgħaddi ħafna żmien qabel ma inti terġa' tibda tagħmel l-affarijiet tal-ħoxna ħapoġġu hekk fl-ma sens. Mela, qabel ma aħna nibdlu dak li aħna nemmnu fih. Il-ħsieb tagħna. Mhux il-ħsieb qisu x'nemmen fuq innifsi, l-istatement tiegħi. Jekk jien nibqa' ngħid jiena ħoxna, normalment wara ftit ta' żmien avolja jiena ħankun qed nipprova nitlef ix-xaħam mela pereżempju noqgħod attenta x'niekol, nibda niċċaqlaq, mhux se jdum qabel ma dik il-lasktu terġa' tiġi lura. U nerġa' nibda nagħmel l-affarijiet tal-ħoxnin ħanejdu hekk. Minn naħa l-oħra sabu Luis, illi jekk jiena anke miegħi nnifsi nitkellem ċertu mod ngħid jiena sal-bieraħ kont ħoxna. Millum hija l-ewwel ġurnata tiegħi bħala dik il-persuna l-fitt. Illum bdejt it-triq. Jiena persuna fitt minn issa l-qudiem. Meta inti ħatibda temmen dawn l-affarijiet, moħħok ħajbda jinklinak li tagħmel affarijiet tan-nies fitt. Illi kbira kemm kbira jew żgħira kemm żgħira, kif nitkellmu ma' nfusna, kif nittrattaw lil nfusna, ħajħol u jorbot kollox. Nies jgħidulek nies li jagħmlu suċċess fil-politika, fil-mużika, x'inhi, kollha jemmnu fihom infushom. Ħadd ma jgħidlek biżbal jiena l-ħaq Prim Ministru, biżbal jiena sirt l-iktar artist popolari fid-dinja. Le, kulħadd jaħdem biex jasal hemm u biex tasal hemm trid l-ewwel nett tgħid isma' jiena kapaċi nkun artist famuż, jiena kapaċi nagħmel suċċess fil-politika,
Għax jekk tajtu jiena minn sejjem minni, jiena ħadd ma jagħti kasi. Għajt il-wara l-ewwel, naf. Iġifieri inti qed tgħid li dan kollu jorbot mal-moħħ. Iġifieri jekk il-moħħ jekk jien m'iniex konvinta b'xi ħaġa. Ekku ħi. Mhux se nasal għal xejn. Mhux konvinta u għar minn hekk jekk nitma' lil moħħi biċċuċati bl-affarijiet li jkissruni, jiena bela, jiena ignoranta, jiena mhux kapaċi, jiena ħoxna, jiena jwaqqani t-sokkor, jiena jwaqqani x-xorb, jekk nibqa' ngħid hekk, jew mija jien nifsi, jew anke meta nitkellem dwari ma' ħadd ieħor, u għax din nagħmlu anke speċjalment fit-tlikka, u normalment ikunu nies umilta, b'umiltà, jgħidu x'jiena faċli naqa' isu biex taf kif ishom biex iħossuhom illi mhuma xejn speċjali u mhumiex aħjar. Qed jiftħu qalbhom. Jiftħu qalbhom għal tal-imot li jniżlu ilhom infushom. Mela pereżempju inti tkun taf li int kapaċi tgħid li għal ħafna affarijiet, imma qisek biex tkompli ma dak li jkun li qed joqgħod jeqred fuq innifsu. Tajtu jiena ġibu li drink ħafna ngħid le. Moħħna qisu il-computer, Luis. Jekk aħna ħanitlu fuq search engine u ħanikteb love, ħaġib ħafna nies jitanqu jinħabbu jagħmlu. Jekk fl-istess website ħanikteb war, ħajtela li nies maqtula nies joqtlu xulxin. U moħħna huwa eżatt l-istess. Dak li ħatajdlu ħajipprova jagħmel li qed tgħidlu. Mela jekk inta tgħidlu jiena ħoxna, ħajipprova anke jiżviluppalek u tagħmel ċertu affarijiet li jagħmluhom il-ħoxnin. U qed nitkellem hekk straight biex jasal il-punt. Min-naħa l-oħra x'sabu li nistgħu nagħmlu? Thank God dik tista' tinbidel. U tinbidel billi tibda tidra affarijiet oħra. Da xejn ma ħatfaqqas wiċċu jiġi. Mela inti ħadd idra meta taqbad lilek innifsek ħad tgħid xi ħaġa kontrik innifsek, speċjalment ma' ħadd ieħor, ikdem insinek. Pereżempju jekk tkun ħadd tgħid jien naf jiena mhux kapaċi ma nixrobx. Għajt dal-aħħar taf kemm qed jirnexxieli nikkontrolla, qed inħossni li vera sirt kapaċi. Tkun pożittiv jiġifieri. Tkun pożittiv. U letteralment ma tippruvax tagħti timbri lilek innifsek ta' jiena hekk, jiena ma nistax hekk, jiena ma nafx hekk. Għax moħħok dak li ħajamel, moħħok ħajprova jkun parallel ma li qed tajt, ma li temmen. U jekk inti temmen affarijiet. Li tajt u temmen jista' jkun inti tajt mod ma sħabek, però temmen u taħseb mod ieħor. Agreed. U l-qofol huwa li temmen, però imbagħad ara kemm tajba dak li tajt Luis ħajibda jsawwar dak li temmen. Daw min tgħid Alla jbierek da. Tantu konvint mill-gidba li qed jgħid pereżempju, niltaqgħu magħhom ta' kuljum dal-affarijiet li kważi sar jemmina. Illi tant ilu jirrakkontja l-istess storja li qatt ma ġrat imma tant sar jgħidha lin-nies li sar jemmina hu stess, illi dak li beda jgħid sar dak li jemmen. U l-istess ħaġa eżatt. Jekk jiena naf li pereżempju jiena kapaċi nagħmel l-exercise ma noqgħod jiena żien, jiena ħittini xejħlif li noqgħod bil-qeda fuq is-sufan, biż-żmien ħannibda nifforma dawk it-tip ta' vizzijiet. Mela x'se jkun aħjar minn issa l-qudiem? Meta nara li ġej dak il-vizzju nikdem insieni. Indawwar id-diskors, number one. U l-ħsibijiet para. U l-ħsibijiet taf kif ħad iffurmhom Luis, għax il-ħsibijiet mhux xi ħaġa li għandna kontroll fuqhom. Ġier taħseb affarijiet li tgħid minn fejn ġie dal-ħsieb jew dil-biża x'inhu għaddej minn moħħi jew. Dak isu garbage illi jitla u mhux bil-forsi jkun importanti. Ħafna nies jaħsbu li dak kollu li taħseb huwa vera jew dak kollu taħseb huwa importanti le. Kieku taf kemm naħsbu nibżgħu minn affarijiet li fil-verità qatt ma jsiru. Jew li laqqas biss huma possibbli. Huwa tal-bliħ ġifieri studju fuq il-moħħ isejb illi tgħix kemm naħsbu imbarazz illi qatt ma jsir realtà. Mela dik number one. Mela flok ma nippruvaw li nibdlu l-ħsieb, ħanibdlu x'ngħidu lil nfusna. Mela ħanġib eżempju bik li qiegħda quddiem Luis. Ħatgħid jiena kapaċi nagħmel l-exercise kuljum. Jiena kapaċi nażel ikel illi jgħinni biex nitla fix-xaħam u mhux ieħor. Jiena kapaċi nieħu drink u mhux iktar minn 2. Jiena kapaċi illi norqod tal-inqas 7 sigħat kuljum. Għax jekk inti tibda temminhom dawn l-affarijiet, bla ma trid ħatibda tagħmilhom. U dak huwa l-qofol, allura mill-kontra, jekk ħanemmen l-imbarazz, ħanamel l-imbarazz. U ħafna nies fil-bidu tas-sena Luis jagħmlu l-famużi riżoluzzjonijiet. Sabu illi madwar 8% biss tar-riżoluzzjonijiet fil-qasam tal-fat loss tal-fitness tagħna jirnexxu. 8 minn kull 100. Aħna tkellimna dwar da u konta tinna li m'hemmx għalfejn tkun l-ewwel tas-sena u tagħmel riżoluzzjoni dik waħda. U di turik illi jekk 8 minn kull 100 biss jirnexxu, xi ħaġa ħażina hemm. U ħafna drabi tkun dir raġuni. Illi inti għadek temmen illi inti ħoxna
ħanuża dik il-kelma. Imma ħadd ipprova tagħmel xi ħaġa fuqha. Jekk inti bqa' tgħidilna ħoxna, jiena ma jiġini xejn, jiena mhux kapaċi, inti bħal rubber band ħanerġa' naqbad għax vera importanti, mela inti tlaqt bdi rubber band minn xulxin. Meta ħadd tiġbed hemm ċertu limitu qabel ma dak terġa' tmurlek lura. Jew tinqata' u taqbiżlek u ma tagħmel xejn iktar. Mela li trid tibdel huwa x'temmen fuqek innifsek. U hemm min jgħid li meta nsemmilhom hekk għax nagħmel inħares fil-mera ngħid jiena kemm jiena rqiqa. Le! Jiena qed ngħidlek illi inti trid tibdel xi tajt. Mela tajt flok jiena ħoxna, jiena kont ħoxna. Illum hija l-ewwel ġurnata ta' triq tiegħi biex inkun fitt. Illum hija l-ewwel ġurnata ta' Louise Fit, pereżempju, li ħanuża lilek. Illum hija l-ewwel ġurnata ta' Louise illi qed tagħżel ikel minflok imbarazz. Illum hija l-ewwel ġurnata ta' Louise li tajt ta' tzambit waħda kuljum mhux fl-ixkun kuljum. Ħanġib dawk l-eżempji. Imma kemmu faċli li, jiena nista' ngħidha. Pereżempju, isma' jiena minn għada se nibda nagħmel nofsija exercise kuljum. Prosit. Hija salada, ngħid hija sa nibda pitada u nibda l-ħadd jew nibda l-ġimgħa d-dieħla. Kemm hu faċli li inti tikkontrolla l-moħħok u li inti ġġal il-moħħok jgħid isma' jien għada se nibda nagħmel nofsija training kuljum. U hemmhekk fejn jidħol il-motivazzjoni. Mela, bli semmejt li inti Louise inqabżet l-ewwel step. L-ewwel step hija dik li semmejna llum. Illi inti temmen illi kapaċi u li inti temmen li llum hija l-ewwel ġurnata tiegħek fitt. Għax bli qed inti qed minn għada ħanibda. Dak huwa step 2. Jekk step 1 għadek ma għamiltux sew, iċ-ċans huwa li bħal rubber band tasal sa step 3 qabel ma terġa' tfaqqa lura. Jerġgħu back to square one, basta qed li ħanibda ma mu qed nagħmel xejn. Ma nafx għax baqalni xejn. Le. Le, mela daqshekk toqgħodx tinked, koprilek naqa' fuqha next week. Konna ċans żgur nitkellmu il-ġimgħa d-dieħla dwar dan. Jien nirringrazzjak ħafna. Grazzi ħafna lilek dejjem. Talli kont magħna, Matteus, nirringrazzjak, it-telespettaturi dejjem sabuha interessanti din il-ġobna. Mela, aħna ser nieqfu għal ftit riklami mbagħad ser ikonna kompetizzjoni magħkom it-telespettaturi, in-numru tagħna 5210280 nħeġġulkom biex iċċemplunna. Bqgħu magħna.